Għal ħafna l-isem Giovanni Pietro Francesco Agius de Soldanis żgur mhuwiex isem ġdid. De Soldanis Awċi li għex fis-seklu 18 kien wieħed mill-iktar personaġġi prominenti fix-xena akkademika u kulturali Maltija ta' dak iż-żmien u ħadem sabiex isaħħaħ l-identità nazzjonali. Madankollu huwa kien magħruf ukoll għall-ikliet sofistikati illi kien joffri fil-kastell tiegħu fiċ-Ċittadella. Iktar minn 200 sena wara, Heritage Malta bażi ta' riċerka estensiva mill-kuratur Liam Gawci u l-professur Olvin Vella ser ikunu qed iħejju waħda mill-ikliet ta' De Soldanis f'dan il-post storiku. Ħajkun hemm 7 korsi ta' ikel li kien qiegħed jittiekel dak iż-żmien spirat minn Agius de Soldanis imma wkoll xi ħaġa interessanti spirat minn dokumenti li għandna tal-korso fejn kursara Maltin li kienu joħorġu minn hawn biex jattakkaw it-torok kienu jifqu għawdex għax l-ikel kien ftit irħas minn hemmhekk. Sabiex wieħed imur lura 200 sena u jsib ir-riċetti ta' dak iż-żmien, Gawci stqarma News li ma kienet faċli xejn u din kienet tirrikjedi ħin twil ta' riċerka fid-dokumentazzjoni li ħalla warajh Agius de Soldanis. Kienet proċess twil ħafna fejn jiena kuraturi oħra konna nintaqgħu flimkien u noħorġu riċetta jew interpretazzjonijiet ta' ikel. Intant Gawci semma ftit mill-ikel tradizzjonali ta' dak iż-żmien. Ħajkun hemm il-fdowxa li huwa aġin li kien jittiekel hawn Malta 200 sena ilu. Ħajkun hemm ukoll il-qassata tradizzjonali kif jispjega De Soldanis mhux kif nafuha aħna llum. Ħajkun hemm dawn il-ħafna interpretazzjonijiet ta' storja biex aħna ftit bħala Heritage Malta ġeneralment inti tara l-oġġetti fil-mużewijiet. Issa nhar is-sibt tkun tista' iddu l-istorja u tifhem ftit iktar minn aħna. Il-biljetti għal din l-ikla li ser issir nhar is-sibt li ġej jistgħu jinqatgħu minn fuq is-sit uffiċjali ta' Heritage Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.